Jien determinati li nkompli naħdem ħalli flimkien nibnu partit aktar b'saħħtu u aktar viċin in-nies. Flimkien nibdew il-mixja tal-bidla li pajjiżna tant għandu bżonn. Dan kien il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg meta kien qed jindirizza żewġ assembleji reġjonali li taħtom jaqgħu il-lokalitajiet li jiffurmaw parti mill-ewwel, mit-tieni u mir-raba' distrett. Matul l-assembleji il-membri kollha li jirrappreżentaw dawn ir-reġjuni esprimew l-femiet tagħhom dwar il-kampanji elettorali, ir-riżultat miksub u triq il-qudiem għall-Partit Nazzjonalista. Fost il-punti ewlenin li tqajmu ingħad fost oħrajn li l-Partit Nazzjonalista jeħtieġ li jkun aktar organizzat fil-ħidma tiegħu, jindirizza aħjar il-gruppi differenti ta' votanti b'mod partikolari l-barranin, komunikazzjoni aktar effettiva u strutturi aktar b'saħħithom. Matul l-assemblej tqajmu wkoll kwistjonijiet relatati mal-integrità tal-proċess elettorali u l-użu tal-mobile fil-postijiet tal-votazzjoni. Matul iż-żewġ assemblej ġie rikonoxxut il-fatt li fil-waqt li l-kampanja kienet waħda pożittiva li r-riżultat sabiex id-distak tnaqqas bin-nofs, il-Partit Nazzjonalista jrid ikompli jibni fuq il-mewġa li nħolqot matul il-kampanja, isaħħaħ il-midja tiegħu jinvesti f'aktar taħriġ u jkompli jippreżenta viżjoni mibnija fuq l-interessi tal-poplu Malti u Awċi kollu. Minħat jew il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista, Elix Periċ Kalaxxone, irrimarka li s-sentiment ta' tama li ħareġ minn din l-elezzjoni se determina kif il-Partit Nazzjonalista se jkun qiegħed imexxi minn issa l quddiem. Intant is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello saħaq il-proċess tal-Assemblej se jwitti triq sabiex fil-Kunsill Ġenerali li jibda l-proċess illi se jwassal għan-nomina tal-kap tal-partit. Kunsill Ġenerali li issa se jitlaqqa l-4 24 ta' Ġunju.